Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejru jinnofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Kelinu u Ġorġa Zammit. Jew ħuti permezz ta' din l-Ewkaristija nkomplu nħejju ruħna għal festa għażiża tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu li propjament bħala data hija għada 22 ta' Ġunju tal-1883 meta Karmela Grima semet is-sejħa tal-Madonna ta' Pinu. Ma għada tiġi ċelebrata mad-dinja kollha il-festa tal-Korpus u għalhekk il-festa tal-Madonna ta' Pinu qed tiġi trasferita għal nhar it-Tnejn. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li l-imqazza Marija dejjem verġni, bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalim it-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korentin, ħuti, ikolli niftaħar tassew li xejn mu se jiswieli, imma niġu għal viżjonijiet u r-rivelazzjonijiet tal-mulej. Naf wieħed jemmen fi Kristu li 14 il-sena ilu kien meħud sat-tielet sema. Jekkux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jien ma nafx, dan Alla jafu. U naf li dal-bniedem kien meħud fil-ġenna, jekkux fil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jien ma nafx, dan Alla jafu. U sama jingħadu ħwejjeġ li ma jfissrux bil-kliem u li ebda bniedem ma jista' jgħidhom. B'dan niftaħar jien. Imma bija nnifsi ma niftaħarx ħlief b'dak li hu dajjef fija. Għax kieku rrid niftaħar ma nkunx qiegħed nitbellaħ għax inkun qiegħed ngħid is-sewwa. Imma nżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mmux nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet. Tkedit li xewka f'ġismi messaġġiera tax-Xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk tliet darbiet tlabt il-mulej biex hi titbiet minni. Iżda hu weġibni, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-kawwa tiegħi tidher fl-akwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debolizzi tiegħi biex il-kawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxak bid-debolizzi tiegħi, bit-tajjir, bil-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjak minħabba Kristu. Għax meta nkun dajjef, inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla salm responsorjali ngħidu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistkemm fih flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej qaddisin tiegħu xemm ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftakru u jibatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ejjew uliedi isimgħu lili, jiena l-biża' tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risk flimkien. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Alleluja,
Alleluja, Alleluja. Ġesu Kristu għat li kienani ftakar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-fakar tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobgħod lil wieħed u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmer lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Għalhekk ngħidilkom, tinkwitawx ruħkom għal ħajjitkom x'se tieklu jew x'se tixorbu, anqas għal ġisimkom x'se tilbsu. Jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejn l-asafar tas-sema, la jiżirgħu u lanqas jaħsdu, la jgezzu fl-imħażen, u madankollu missierkom li hu fis-smewwiet jitmagħhom. Intom ma tiswewx aktar minnhom. U minn minnkom bl-inkwit kollu tiegħu se jsejjaħlu jisħilu itawwa lil omor imqar b'jowm wieħed biss. U għall-ilbies għalfejn tinkwetaw ruħkom. Ħarsu lejn il-ġilji tal-għalieqi kif jikbru u la jitħabtu u lanqas jinsġu. Madankollu ngħidilkom anqas Salamun fil-glorja tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk Alla jlibbes hekk imqar ħaxixa selvaġġa li jillum hawn u għadha tinxteħed fil-forn, kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna. Għalhekk toqgħodux tinkwitaw ruħkom u tgħidu x'se jieklu, x'se nixorbu, x'se nilbsu. Dawn huma kollha ħwejjeġ li jfittxuhom il-pagani. Imma missierkom li hu fis-smewwiet jaf li dan kollu teħtieġuh. Mela fittxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u dan kollu jingħatalkom. Mela toqgħodux tħabblu raskom għal għada għax il-jum ta' għada jħabber rasu huwa għalih innifsu. Biżżejjed huwa l-jum it-taħbit tal-ġurnata. Il-kelma tal-mulej. Kif rajtu f'dawn il-15 il-Vanġelu kienu dejjem pariri siewja tal-mulej Ġesu biex jiftħilna għajnejna ħalli xejn u ħadd ma jisriqilna minn qalbna il-paċi li jagħtina. U waħda mill-affarijiet araw kemm hu prattiku. Waħda mill-affarijiet li dwarha kellimna llum fil-Vanġelu hija proprju din. Itħabbil il-moħħ iżejjed dwar il-futur tiegħi. U hawnhekk Ġesu qed jgħidli inti x'taħseb? Ara kif il-mulej il-missier jitma' l-asafar u l-ħlejjaq u taħseb li ħajjinsa lilek. Men għalfejn qed toqgħod tinkwieta? Għalfejn qed toqgħod titbeżza? Meta jiġri dan taf xi fisser? Nuqqas ta' fiduċja f'Alla. Anke l-ewwel qari rajnieh dik il-frażi sabiħa ta' San Pawl fejn hu stess li kellu dik it-tingiża fih. Hemm ħafna studji u kulħadd jivvinta x'kienet tfisser. San Pawl ma ħaxx il-bżonn li jgħidilna x'kien it-turment tiegħu. Imma San Pawl jgħid xi ħaġa importanti. F'dan it-taqlib kollu ta' ħajtu jgħid biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef.
Ejjew nitolbuh din il-grazzja l-mulej li aħna ikollna din il-fidi. Jien għandi ninkwieta mhux se jiġri għada minni, il-mulej mhux se jitlaqni, se jibqa' jieħu ħsiebi. Qegħdin fil-qofol qegħdin niċċelebraw, wasalna biex niċċelebraw il-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pino. L-ewwel qabel kollox il-messaġġ ta' Marija huwa dejjem dan, ejja niġi f'dan is-santwarju biex nintebaħ li hi qiegħda miegħi, li jien m'iniex waħdi, hi qiegħda hawn biex tweżinni, qiegħda hawn biex timxi miegħi, qiegħda hawn biex twassalni fis-sema f'pajjiżi fih dan il-missier, għax aħna missier tas-sema għandna. Mhux ta' bxejn il-mulej Ġesu qalilna meta itolbu missierna li inti fis-smewwiet. Dawk il-kelmiet iridu jfakruni li jiena l-mixja tiegħi hija lejn is-sema u għalhekk ma norbotx qalbi ma dak li hu tal-art, imma nżomm ħarsti kif għamlet Marija lejn is-sema pajjiżna. Ejjew nitolbu ilha din il-grazzja l-Omna Marija li l-preokkupazzjoni tiegħi tkun biss jekk jiena nilqax il-grazzja li Alla jagħtini. Araw xejdlu il-mulej Ġesu lil Pawlu, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Fejn hemm middajjef ħatidher iżjed il-qawwa tal-grazzja. Ejjew nemnuha dawn il-kelmiet. Biżżejjed għalina il-grazzja ta' Alla. Hija l-grazzja ta' Alla li jissuqna, hija l-imħabba ta' Alla li tqawwina, hija l-maħfra ta' Alla li terfana mill-waqat tagħna. Jew nitolbuh l-għajnuna tal-Ispirtu biex il-grazzja li l-mulej jagħtina ta' kuljum ma tisfax fix-xejn. Din għandha tkun il-preokkupazzjoni tiegħi u tiegħek li l-grazzja li jagħtini Alla ma narmijiex imma nħallija taħdem fija. Tieżies il-Verġli Marija tgħallimna biex nitfgħu ħarsitna lejn is-sema u għalhekk bl-interċessjoni tagħha ejjew nresqu it-talbiet tagħna u nitolbu l-mulej u ngħidulu mulej kabbar fina il-fidi tagħna fik. Mulej kabbar fina il-fidi tagħna fik. Għal poplu qaddis ta' Alla biex ikompli jiġħad l-idoli tal-flus u tal-ħakma u jikber fis-sejħa tiegħu għal qdusija. Nitolbu mulej kattar fina il-fidi tagħna fik għal kbarat tad-dinja biex jifqu u joqogħdu madwar mejda ħalli jippjanaw il-paċi fid-dinja u mhux ikomplu jeqirdu u jxerdu ma' kullimkien sofferenza, ġlied u gwerer. Nitolbu. Nitolbu għal morda tagħna, il-foqra, biex il-mulej jipprovdilhom dejjem persuni li juruhom l-imħabba tiegħu. Nitolbu. Għalina il-koll biex bl-interċessjoni ta' Marija il-ħarsa ta' Alla tixteret fuq il-familji tagħna. Jalla kull familja itħoss tassew il-preżenza u l-imħabba ta' Alla. Nitolbu. U Alla tatiba bla tarf fil-ġisem ta' ibnek Ġesu, inti tatina il-ħobs tagħna ta' kuljum. Għallimna nuru bimħabba l-providenza tiegħek lejn kull bniedem, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' ibnek, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum
اغفر لنا ذنوبيتنا بحال نغفر المنوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني. أتينا في الطيبة والهنينة تياك الباċi في زميننا biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek. Inti tajtna sem mill-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristus jedna. Nixtieq infakkarkom qegħdin fil-ġiem tal-festa. Propju illum din il-ġurnata hija dedikata għal talb għal vokazzjonijiet. Il-festa tal-Madonna ta' Pinu nsejħula il-festa tas-sejħa. Jew nitolbu l-Omna Marija biex iż-żgħażagħ tagħna jilqgħu is-sejħa li jagħmlilhom il-mulej. U għalhekk anke dawn it-tliet avamarijiet nixtieq li nofruha għalihom għaż-żgħażagħ tagħna, partikolarment għas-seminaristi tagħna. Il-bieraħ id-Djoċesi tagħna ġiet għall-grazzja tal-Alla ġiet imżejna b'żewġ djakni ġodda. U propju illum is-seminaristi ta' Għawdex flimkien anke ma' dawn id-djakni sejrin jitilqu Ruma biex għada jieħdu sem fil-ġublew tas-seminaristi u tas-saċerdoti. U għalhekk ejjew insostnuhom aħna wkoll bit-talb tagħna. U għalihom nixtieq li nofru dawn it-tlet avamarijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Propju il-lejla, il-quddisa tal-lejla se tiġi ċċelebrata mill-qassis il-ġdid Father Matthew Borch. U għalhekk inħeġġiġkom biex ninaqdu miegħu f'talba ta' ringrazzjament. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Issa fit-tmiem il-quddisa nixtieq l-ewwel qabel xejn nirringrazzja pubblikament partikolarment il-żewġ persuni. Qegħdin taraw is-santwarju bli mażbuħija ta' wart ġien imżejjen, imsebbaħ għad-unur ta' Omna Marija. Kull warda tfisser grazzi lill-Omna Marija. U għalhekk nixtieq pubblikament nirringrazzja li matul din il-ġimgħa sigħat sħaħ f'dan ir-ranġament tal-wart lil Mariża Tewma kif ukoll il-Ġolina li qiegħda hawnhekk. Ġolina llum għandha rigal ieħor lill-Omna Marija. Ftit ta' snin ilu is-saċerdot Edward Vella kienet ħadmet il-bizzilla tal-Artal Maġġur li issa titlibbes issa dalgħodu u illum Ġolina kompliet ħadmet bil-bizzilla oriġinali fuq disinn oriġinali, ħadmet iż-żewġ dvalji tal-Gridenzini. U għalhekk ħanilqgħu l-offerta tagħha fissimkom il-koll. Saqsejta kemm ħadet sa'ad biex ħadmithom. 800 sija. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.